Vot fil-Parlament il-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili issa huma rikonoxxuti fil-Kostituzzjoni. L-emenda kostituzzjonali li approva il-Parlament tingħaqad mal-avvanzi kbar li saru fl-aħħar snin fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fejn fost l-oħrajn il-ħaddiema tiegħu ġew iddikjarati uffiċjalment bħala korp dixxiplinat kif issa ġew ddikjarati fil-Kostituzzjoni ta' Malta. F'kummenti ma' One News, il-Ministru responsabbli għall-Intern, Byron Camilleri, spjega li din l-emenda tfisser ħafna għal ħaddiema ta' dan il-korp dixxiplinat. Fil-Protezzjoni Ċivili morna minn dipartimenti li ma jagħtix sarħan in-nies, minn dipartiment ta' second hand għal dipartimenti li verament qed jaqdi s-sigurtà tal-Maltin u l-Awċin kollha. Għaliex kollha kemm aħna issa inserħu rasna nafu li hemm ħaddiema mħarġin kif jixraq, ħaddiema li għandhom il-kundizzjonijiet kif jixraq, kif ukoll għandhom l-odda kollha possibbli sabiex jgħinuna fl-eventwalità li tinqala xi ħaġa ħażina. Issa wkoll elevajnihom daqs il-korpi dixxiplinati l-oħra fil-Kostituzzjoni tagħna li issa huma marfin ukoll bħala korp dixxiplinat bil-qawwa kollha li ittija l-Kostituzzjoni tagħna. Fost il-miżuri li twettqu fl-aħħar snin, hemm dawk li l-ħaddiema tal-korpi dixxiplinati jistgħu jissieħbu f'union li wassal għal titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom. Din is-sena il-Gvern investa kważi 20 miljun euro oħra fi proġetti kapitali biex il-korpi dixxiplinati jkollhom l-aqwa faċilità u apparat modern. Il-budget għas-sena d-dieħla se jkompli jsaħħaħ il-korpi dixxiplinati anke permezz ta' żieda fil-pensjoni ta' 23% lil dawk il-ħaddiema li jagħmlu 4 snin ta' servizz addizzjonali wara il-25 sena servizz, kif ukoll il-pensjoni lir romoltu uffiċjali li jkunu ġew nieqsa waqt is-servizz tagħhom f'korp dixxiplinat.